Tuħ fil-provista tal-elettriku u dejjem uġieħ ta' ras. U jekk u meta jiġri, wieħed malar jinsa kull investiment li jkun sar biex dan ikun evitat. Iżda iċ-ċifri ma jista' jmerjhom ħadd u dawn juru li permezz tal-investiment qawwi li sar fil-kumpanija li Malta matul l-aħħar 4 snin il-tuħ fil-provista tad-dawl naqas b'61%. Fost dan l-investiment kien hemm dak biex tissaħħaħ is-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku f'pajjiżna li kien ilaħħaq il-100 miljun euro kif spjega il-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi. Dak li n-normalità li kien isiru jkun jaqta' ħafna tuħ min-network naqqas drastikament, però għadna rridu nagħmlu ħafna xogħol mixin, qed nibdu cables, nagħmlu cables ġodda biex kemm jista' jkun inconvenient innaqsuh għal minnu li jista' jkun. Fil-fatt dan l-investiment ħalla l-frott mixtieq kif permezz ta' żieda fil-konnessjonijiet l-Ene Malta llum għandha iktar flessibilità u qed twieġeb b'mod aktar effiċjenti għaż-żieda fid-domanda l-elettriku. Imħabba t-temperatura ħafna drabi illi meta tisħon u mbagħad l-art il-cables u l-cables kull distanza jkunu ġġonġati, ħabba din il-ħanejtek il-fenomena, ġiri hemmhekk dawk jispara fili jinfetaħ jimur jiġi open circuit u għalla ma jkunx hemm dawn. Però hemmhekk fili rajna wkoll billi f'da snin li għaddew għaddejna cables biex kemm jista' jkun imbagħad nagħtu supply malaj sakemm nirranġaw ħsara, però fl-istess ħin ukoll għamilna gangijiet li jkunu standby u mal-ewwel imorru jieħdu passi biex l-affarijiet jirranġaw. Apparti dan l-Ene Malta għamlet tibdil ta' apparat antik li kien ilu ma jinbidel 20 ta' snin. Iżda fuq kollox imriet sistema effiċjenti li timmarka fejn huma l-ħsarat sabiex ir-rispons ikun wieħed ta' malajr bl-inqas inkonvenjent tal-pubbliku. Fejn mar is-supply u kemm dan biex ġi, fil-fatt jiena qiegħed fis-sistema wkoll biex anke jien inkun naf ukoll illi xinu jiġri biex jekk li mhux qed jiġri affarijiet iktar mis-soltu niktukun naf għaliex ħalli naraw it-tekniċi nitkellmu biex naraw kif nistgħu nimprovjaw l-affarijiet. Tidher qed taħdem sew fil-fatt anke issa tlabtom biex estendu għal il-customer care ukoll biex ikunu jafu wkoll biex meta jċemplu nies jgħidu xi ħaġa jkunu jafu li kien tuħ hemmhekk u jgħidhom bejn ieħor ħolli dana kemm se jdum u offert bħal dawn. Il-bini tal-Power Station il-ġdida f'Dellimara ser ikollu impatt pożittiv ukoll fuq l-ħtuħ tad-dawl fil-ġejjieni. La ġenerazzjoni għandna biżjed għandna sigurtà of supply skont regolamenti, jiġifieri għax inti skont regolamenti tkollok l-iktar impjanti ġenera li tkollok kapaċità ekstra ta' dak l-impjant. Ifri dak għandna wkoll aħna. Mela, issa kif taf anke ġieli jkollok pereżempju meta nużaw mill-cable, minn sqalija. Ġew ikun hemm problemi tekniċi li qed jiġu mistqallija, allura u jkollok mbagħad ċertu ħin sakemm taqleb ukoll. Dak ifri wieħed illi l-affarijiet illi huma jistgħu jsiru allura dak jieħu daqsxejn aktar ħin forsi sem tibda taqleb u tagħti s-supply kullimkien. B'hekk pajjiżna qed ikompli investi biex ikollu sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku li tagħmel ġieħ lil waħda mill-iktar ekonomiji li qed jikbru fl-Ewropa.